Il-Partit Nazzjonalista għamel kampanja sħiħa bbażata fuq allegazzjonijiet folots kontra Chris Fern. Allegazzjonijiet li ġew imxejna wara li l-Pulizija investigathom u l-koll irriżulta li kienu folots u m'hemm l-ebda bażi għal azzjoni kriminali. Dan kollu kien idur fuq rapport ta' siti bbażat fi Brussell li kien allega li bint Carmen Chantar, dak iż-żmien kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi, irċevet flus biex dawn imbagħad jgħaddu għal ant Chris Fern. Madankollu l-istess sit jiġifieri li Reporter ftit wara mhux biss irtira din l-istorja giddiba, iżda meta li kien ippubblika storja mimlija allegazzjonijiet folots. Meta kienet ħarġet din l-istorja giddiba inkluż fuq Chris Fern, il-Partit Nazzjonalista mill-ewwel ħareġ bl-attakk tiegħu kontra d-Deputat Prim Ministru dak iż-żmien u rid jirkeb fuq dawn l-allegazzjonijiet folots. Il-Partit Nazzjonalista kien qal li Fern għandu jwieġeb. Fl-istess waqt fil-jum ta' nhar it-tnejn fit-Times u fil-Boston Globe ġew ippubblikati rapporti dettaljati fejn intqal li l-kumpanija Stewart Healthcare li kellha l-isptarijiet f'idejha bil-ftehim ta' konċessjoni kienet qed tagħmel kampanja ta' tfih ta' tajn u allegazzjonijiet folots fil-konfront ta' Chris Fern. Ġie rapportat kif Fern kien vittma ta' kampanja organizzata mħallsa minn Stewart Healthcare u li fiha ntefqu ma' 6 miljun euro. Ingħad ukoll li biex lil Fern issir ħsara tqabdu anke xi kumpaniji barranin, inkluż f'Londra. Fl-istess waqt li għaddej dan kollu l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg u l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija mexxew b'kawża li m'għandha assolutament ebda bażi fejn iridu li kemm il-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll Chris Fern fost oħrajn jiġu mfittxijin personalment għad-danni brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet. Dan meta il-Prim Ministru u Fern m'għamlu xejn li fiddefendew l-interess nazzjonali ta' pajjiżna kontra Stewart fuq il-kwistjoni ta' 3 sptarijiet. Terġa' dan qed isir anke jekk is-sentenza definittiva mill-Qorti tal-Appell li ħassret il-ftehim tal-isptarijiet ma individwaċ persuni wisq iżjed lil Dr. Abela u Mr. Fern. Iżda quddiem dawn il-fatti kollha Gregg u Delija fetħu rikors kontra l-Avukat tal-Istat li għandu l-effett prattiku li jġeluh jiftaħ kawża għad-danni billi jfittex personalment lil Prim Ministru u lil Fern fost l-oħrajn. Dan l-aġir mill-Oppożizzjoni sar anke jekk il-liġi titkellem b'mod ċar fejn l-Avukat tal-Istat għandu jew m'għandux is-seta li jista' jagħmel dak li jridu jġeluh jagħmel tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess waqt il-Partit Nazzjonalista issa qed juri l-ipokresija tiegħu dwar Fern. Innota dan il-Prim Ministru f'kummenti mal-ġurnalisti fejn saħaq li fl-istess waqt li issa il-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija jgħid li Fern għandu mis-sewwa naqas milli jgħid li qatt għandu kawża fil-qorti kontrih. Deċiżjoni f'din il-kawża li fetħu Gregg u Delija mistennija tingħata nhar il-Ħamis 11 ta' Lulju. U d-dimaġiri msejħ ipokrita tal-Oppożizzjoni bil-maqlub il-Prim Ministru tenna li hu b'mod konsistenti dejjem tkellem dwar l-integrità u s-sewwa li jħaddan Chris Fern. Qal ukoll li fl-arbitraġġ internazzjonali il-Gvern qed jara li għal kull ċenteżmu li Stewart tħallset biex tagħti servizz iżda ma onoratux fil-ftehim trid tirrifondih lura, inkluż jekk dak allegatu minnu li ntużaw flus mogħtija lil Stewart biex issir ħsara lil Chris Fern.